L-ambjent urban u l-esperjenza tal-bniedem li xi drabi jħossu aljenat u maqtuħ minn dak li jkun għaddej madwaru hija t-tema tar-raba' wirja tal-artist Silvio John Camilleri bl-isem Urban Dreamscapes. F'din il-wirja ta' 28 pittura l-artist jibni fuq temi oħra li ħadem fuqhom fis-snin li għaddew, b'mod partikolari l-flyovers. L-artist jaqsam l-aspett uman fit-tnejn. Għandi sensiela ta' karattri li jena sejjaħtilhom humanoids li huma speċi ta' maqbudin fir-ritmu tal-ħajja, aljenati fil-ħajja ta' kuljum, u dawk huma mpenġin b'mod daqsxejn aktar lineari, jisom qegħdin fi queue, jistennew wieħed wara l-ieħor. Imbagħad il-figuri l-oħrajn huma aktar spontani, huma jisom nies li qed jgħixu fil-periferija tal-belt jew addirittura fil-periferija tas-soċjetà, huma nies li mhux bil-fors joqogħdu mal-konvenzjoni tas-soċjetà. Silvio John Camilleri stqar li dak li jkun għaddej madwaru spiss joħroġ fl-arti tiegħu li hija influenzata minn diversi artisti, fosthom Philip Guston, speċjalment fl-għażla tal-kulur roża li jispikka fl-arti ta' Camilleri. Il-messaġġ huwa li aħna għandna l-ħajja tagħna ovvjament, li mhux bil-fors nġibu ruħna skont ma jirrikjedi minna ħaddieħor, u importanti li ma niqabdux dejjem fl-istess rutina, hemm lok għal affarijiet oħra li naħsbu f'affarijiet li joħduna lem mill-ħajja ta' kuljum, l-ispiritwalità jekk trid issejħilha hekk. Il-wirja qed tittella fil-Mużew Winjakur fir-Rabat.